Il-port il-kbir dejjem kien meqjus bħala ġojjel tal-poplu Malti. Port li huwa lejra ta' pajjiżi oħra viċin tagħna fil-Mediterran u li issa se jista' jkun apprezzat mill-bokka tiegħu permezz ta' pont li ser jitwaħħal mal-breakwater. Fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin, il-pont se jkun miftuħ biex il-pubbliku jkun jista' japprezzah. Se jkun destinazzjoni fih innifsu, għalkemm ġifieri teknikament ma jwassal għall-imkien, però fih innifsu se jkun attrazzjoni għan-nies li minnu se jkollhom vantage point ta' veduti li qabel ma setgħux igawduhom. It-qiegħed tal-pont kellu jitlesta llum 50 sigħat, iżda minħabba l-kundizzjonijiet ħżiena tal-baħar dan kellu jiġi postpost għal ġurnata oħra. Spera li qabel l-aħħar tas-sena nkunu nistgħu ngħidu li għandu aċċess għall-pubbliku. Naturalment fadal wara t-tqejjed tiegħu ikun tfadal dettalji oħra, pereżempju se jkollu lob ta' dawl interessanti li għad irid jiġi installat. Oriġinarjament il-breakwater kien imbena fil-bidu tas-seklu 20 bl-iskop li ħares il-port il-kbir mill-Grigal u biex jilqal xi attakk mit-torpedoes. L-istennija biex jinbena dan il-pont ilha mis-sena 1943 meta kien iġġarraf fit-tieni gwerra dinjija. Il-pont huwa twil 7 metru u wiesa' ftit aktar minn 6 metri. Il-pont imbena fi Spanja u twassal Malta permezz ta' bastiment. Dan il-pont li ġie jiswa ma' 3 miljun euro jixbaħ ħafna lil dak oriġinali, iżda b'xejra iżjed moderna.